Għad kellna Prim Ministru Nazzjonalist korrott? Nerik Mizzi tista' sejjaħlu korrott, imma wara l-indipendenza probabli Le, mill-indipendenza le. Allora, f'dak il-ħin, inti bħala bnidem storiku. Prim Ministru Nazzjonalist li jaf bil-korruzzjoni u għattilhom iwa ġifieri kellna ġifieri Gonzi kien jaf ħafna affarijiet u għattal ħafna nies Gonzi eżempju fimt. Ġifieri Gonzi stess ma kienx korrott. Inti ma taħseb Gonzi kellu nies tiegħu li kienu korrotti. Inti taħseb li Muscat kien korrott jew Muscat kien jaf bil-korruzzjoni? Le, Muscat kien imdaħħal magħhom. Mdaħħal magħhom. Issa, jiġifieri jiena li qed nistaqsik inti bħala bniedem storiku li tifhem fuq ferxa ta' snin li tgħid aħna fl-istorja reċenti ta' pajjiżna kellna Prim Ministri kollha nistgħu ngħidu fil-fema tiegħek, possibilment jekk ma jiena ignorant, li kienu jafu li kien hemm korruzzjoni. Inti tifhem ukoll li dak kien l-ewwel darba li kellna ma' Prim Ministru li kien huwa imdaħħal fil-korruzzjoni, li huma żewġ affarijiet li huma differenti, eżatt, distinti. Hemmhekk f'dak il-punt inti ma ħassejtekx iktar allarmat ħaramlu ċara. u li dan mhux kompromess. Ħaramlu ċara li dan huwa argument li nagħmel fil-ktieb jiena. Sewa. Ir-reġim ta' korruzzjoni u rent-seeking f'Malta ilu jeżisti. Naqblu. Kull ma għamel Muscat aċċelerah u tellaw fuq livell kriminali internazzjonali. Sewa. Ġifieri, jekk qabel ġifieri il-kontratti maħmuġin u l-korruzzjoni konna nagħmluhom u nżommu kollox f'Malta, da Muscat ġab is-sokar mal-Azerbajġan, ġab iċ-Ċiniżi u beda jħawat mill-Montenegro fuq l-iskala internazzjonali. Fuq l-iskala metaforika. Waslet biex fallit il-pajjiż di kellna bdejna minn ġoint u spiċċajna nfaqqaw l-ismek. Sewa, u Muscat kien l-ismek. Meta inti ħares li l-ismek, maċ li naħseb hawnhekk qegħdin f'post ħafna iktar perikolus milli konna meta konna qed niġbdu l-kok fil-loki darba fil-ġimgħa. Le, dak iż-żmien ma kontx kapaċi f'dawk il-kondizzjonijiet politiċi naraf il-periklu tagħha le. U mill-ġdid nerġa' ngħidlek li probabbli kont nagħmel l-istess mhux b'dak li naf, imma b'dak iż-żmien ġifieri forsi f'dimensjoni alternattiva. Għaliex dak iż-żmien hekk konna naf u sem konna nafu, konna nafu li Muscat kien korrott, ma konniex nafu li daw ħajaslu li eventwalment ikunu voluti fi qtil ta' ġurnalista. Ma meta kont taf li daw daħlu bl-intenzjoni li jisirqu. Tant kienet tanti. Ma fit-2017 konna diġà nafu pereżempju li daw 5 ijiem wara li daħlu Kastilja bdew jippruvaw jiftħu l-kontijiet il-pana. Sewa ġifieri daw daħlu hemm bi pjan ma ġietx opportunità qalu kif ħandaħlu l-flus. Le, mhux hekk. Daħlu hemmhekk with premeditated intentions to loot the country. Meta rajt daw l-affarijiet, għax pereżempju ma nistax nimmaġina li sta' fl-istess ħaġa fuq Gonzi pereżempju, ma nistax ngħidu l-istess ħaġa fuq Fenek Adam, ma nistax ngħidu fuq Mintov, ma nistax. Sewwa, meta inti sir taf daw il-fatti ma ħassejtx li issa qegħdin fuq preċipizju vera perikoluż f'dan il-punt. Meta inti għandek mhux m'għandekx nies li huma politiċi u sabu l-opportunità ta' korruzzjoni kriminali. Le, għandek nies korrotti kriminali li sabu opportunità fil-politika. It's such an inverted dynamic and it sounds so dangerous. Inċħassejt, fis-sens fak x'ħassejt dak iż-żmien. Illum il-ġurnata, issa li taf l-affarijiet kollha li taf. Kellek iċ-ċans tistudja storikament, ktib dwarha. Le, llum il-ġurnata ma ġax nagħmlu dak il-kompromess u għax naf li hemm daw tip ta' riskju. Taf nies li għadhom qed jagħmluh dal kompromess? Ejja, le, bla dubju. Le, anzi hija normalizzata u trid il-gvern, ġifieri it-tmexxija tal-Partit Laburista Robert Abela, prattikament di qed tiġi normalizzata u li aħna nkunu komdi bil-korruzzjoni illi dak li huwa korrott la darba l-liġi u l-istituzzjonijiet qed jaħdmu da xeba bullshit, ġifieri mhix kwistjoni politika li għandna nindirizzaw.